Kandidati tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew żaru l-uffiċċini tal-Forum Marittimu ta' Malta fejn intlaqgħu fost oħrajn il-Kap Eżekuttiv Kevin Borg u ċ-Chairman Godwin Sherry. Waqt diskussjoni intensiva ġiet spjegata l-ħidma tal-Forum Marittimu ta' Malta li hu affiljat ukoll man-Netwerk Ewropew fil-qasam marittimu. Kienu diskussi s-suġġetti li kopru s-settur mit-tarznari, l-operaturi tat-terminals, il-faċilitajiet tal-enerġija u ż-żejt, il-vapuri internazzjonali reġistrati f'pajjiżna, l-aġenziji ta' tbaħħir, il-qasam legali marittimu, kaptana, bunkers, operaturi tal-irmonk, tal-cruise port u trasportaturi tal-merkanzija fost oħrajn. Madwar mejda tmexxija tal-forum u l-kandidati tkellmu wkoll dwar l-importanza tal-promozzjoni u l-protezzjoni tal-interessi kollha li jippartjenu għall-industrija marittima u l-ekonomija blu. U ma spjegaw l-importanza ta' konsultazzjoni b'mod attiva u kostruttiva lejn l-iżvilupp tal-politika marittima nazzjonali. Minn barra dan il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew enataw ħarsa dwar l-sfidi li din l-industrija iġġib magħha u kien spjegat lilhom kif il-Forum Marittimu ta' Malta jservi ta' mezz awtorevoli ta' komunikazzjoni mal-awtoritajiet Maltin u Ewropej bis-saħansitra jkunu identifikati l-sfidi fil-waqt li jipproponu miżuri leġislattivi għall-iżvilupp holistiku tal-industrija marittima.